Insellmilkom u nistedinkom għas-26 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-festa kbira ta' Pentekoste, l-inżul tal-Ispirtu Santu li wellet il-Knisja u skont il-weda ta' Ġesu jakkumpanja l-Knisja sakemm hu jerġa' jiġi fil-glorja. Matul dan ix-xahar ta' Mejju, ħafna minna qed ninaqdu mad diversi santwarji Marjani fejn qed jingħad ir-Rużarju. Kien il-Papa Franġisku illi nieda din l-inizjattiva biex nitolbu flimkien lil Marija u nitolbu ma' Marija biex il-Mulej jeħenna lina u joħroġna minn din il-pandemija. Kull darba li kolli il-grazzja li nissen u nitlob ir-Rużarju maħut il-insara f'dawn is-santwarji Marjani, dejjem tiġi f'moħħi dik ix-xena sabiħa tal-Apostli miġbura fiċ-ċenaklu ma' Marija jistennew il-weda tal-Ispirtu Santu. Ejjew nħossuna hekk anki fil-festa tal-Pentekoste. Maqudin ma' Marija nitolbu fuqna u fuq id-dinja tagħna dan id-don tal-Ispirtu Santu illi kif nistqarru fil-kredu u nemmnu verament huwa l-Mulej li jagħti l-ħajja lilna bħala individwi, lilna bħala Knisja u lilna bħala bnedmin illi ngħixu fid-dinja. Fil-Vanġelu ta' Pentekoste ser nerġgħu nġibu quddiem għajnejna lill-Mulej tagħna l-Xost illi mhux biss jurina l-pjagi tiegħu imma jfakkarna li bis-saħħa ta' dawk il-pjagi tiegħu, bis-saħħa tal-mewt u l-qawmien tiegħu għall-ħajja se tgħidilna l-ikbar u l-isbaħ don, id-don tal-Ispirtu Santu. Ġesu jonfoħ l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, jagħtihom il-qawwa biex iwasslu il-Vanġelu tal-maħfra tad-dnubiet u tal-ħajja ġdida lill-bnedmin kollha ta' matul is-sekli sal-aħħar tad-dinja. Ejjew nagħmlu talba, Mulej Ġesu, int li ħabbejtna tant li mittalina, erġa' onfoħ f'din il-Pentekoste ġdida l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna l-koll, fuqna li nimxu warajk biex bħeġġa akbar ngħixu l-Vanġelu u nagħtu xhieda tiegħu. Onfoħ l-Ispirtu tiegħek fuq il-Knisja biex kull fejn hi preżenti fid-dinja ixxandar l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu. Onfoħ l-Ispirtu tiegħek fuq il-bnedmin kollha tad-dinja kollha. Ħroġna minn din il-pandemija. Onfoħ l-Ispirtu tal-paċi fejn hemm il-gwerer. Onfoħ l-Ispirtu tiegħek u fejn hemm in-nixfa u l-mewt erġatina il-ħajja. Din hija t-talba tagħna din il-Pentekoste li nagħmlu maqudin ma' Marija lill-Mulej Ġesu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.